L-imprenditur Jorgen Fenek ma l ebda kelma u il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, e kif l-avukati tijaw talbu sabiex Fenek f'dan l-istadju ma jiexieċ. U dan peress li nsab akkużat b'omicidju u ddim l-qorti kriminali fejn il-prosekuzzjoni qed issostni l motiv wara d-delitt u marbut ukoll mal-kwistjoni diskussa u mal ddim diskus il-PAC l-iskandu tal-elektrogas. It-tlieta l-imprenditur Jorgen Fenek kien imsejjaħ biex xixet u il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li għadu għaddej bil-ħidmatija u bil sabiex investika l-kontrat skandalus tal-Power Station tal-Gas kontrat li kien ingħata l Electrogas u li ġie kundannat b'saħħa mill-Awditur Ġenerali f'rapport ippubblikat mill u ħames snin ilu. Fil-bidu tal-laqgħa l-Avukat Charles Merċiqa qal li l-Kumitat li Jorgin Fenek jinsab akkużat b'delitt qudiem il-qorti kriminali fejn il-prosekuzzjoni qed tissosni l motif wara d-delitt ta' Defni Karwana Galizja jinkludi din il-kwistjoni diskussu qudiem il-PAC. L-Avukat Merci rrefera għal regoli tal-Kamra f'dan ir-rigward u anke rulings tal-ispeaker li nataw fl-2019 u fl-2020 u talab li biex ma juhux iċi ta' Jorgin Fenek. Palissa emmerba proġeduri li għadhom pendenti u dim il-qorti kriminali fil-konfront tal-imprenditur Jorgen Fenek, kim nħabba din ir raġuni li l-avukati Gianluca Karwana Karn u Charles Merċija għamlu talba biex kun sospiza iċi tijaw, sa' kem daw l-erba proġeduri ikunu maqtuwa għan Il-PAC immexxi mit-ċer person dirin karabot l attalba għas-sospensioni sospensjoni ta' xida ta' fenek sa' dawn il-proċeduri ikunu maqtuwa. Prezenti għannaħat l-oppozizjoni kienem il-deputati nazjonalisti Gren Bencini u Robert Kutajer. Naħseb il-li l stadju il-komitat għandu sabiex jissospendi ix Sakjem Sa' kem dawn il-sentenzi unbat bat da' sentenzi il-komitat kun jista jisma il tas-Sur Jorgen Fenek meta dawn il-proċeduri kunu eżawriti. Il-PAC diġa sema numru ta' xieda fostom tal ex ministru Konrad Mizzi, tal-eks Chief of Staff Kembri u lil Brian Tonna tan eksebiti Dan apparti uffiċjali tal-enemolta u imprenditori involuti f'dan il-konsorzju. Intant minħabba l-prezenza ta' Jorgen Fenek fil-Kamra ta' Reprezentanti id-dominat is ta' qawwija barra l-Parlament. Bi-negozzijant jider ħirex mill-binja jitbissem u għalli xidat postposta. posposta. hawn u tieħed lejn il-ħabsa kordin.